Insellmilkom għal dana il-programm tal-lum, programm li qed nwaslulkom f'okkażjoni speċjali u allura huwa programm speċjali fis-sens huwa differenti, programm uniku li qed iwaslulkom propju lejlet il-bidu tal-festa hekk imsejħa tal-Ħanukka. Ħanukka li hija festa ta' 8 ijiem imferxa fuq 8 ijiem li jiċċelebra il-poplu Iżraelit, il-poplu Ludi ġewwa Iżrael. Mhijiex ħanamla ċara, mhijiex waħda mis-7 festi li Alla il-Missier ordna nżommu, għaldaqstant mhijiex dik li nsejħula mowed, mhijiex festa fejn Alla qalilna żommu l-jum qaddis u jien niġi niltaqa' magħkom. Hija festa bħalma pajjiżi jagħmlu festi ta' indipendenza u jum ir-Repubblika, jum il-ħelsien bħalma nagħmluha Malta. Il-Lud reliġjużament, spiritwalment, għandhom din il-festa li tissejjaħ il-festa tad-dawl. Jew inkella hija il-festa tad-dedikazzjoni, ella li għandha żewġ ismijiet, għax titkellem fuq id-dedikazzjoni mill-ġdid tat-Tempju tal-Alla u wara din l-istorja hemm storja ħelwa illi għalkemm mhijiex biblika imma hija rrakkuntata tradizzjonalment u tinvolvi d-dawl tal-menora. U llum ħanitkellmu fuq din il-festa. Nerġa' ngħid mhijiex xi festa li aħna kmandati nżommu, m'aħniex obbligati nżommu, ma tradizzjonalment il-poplu Ludi iżomma. U allura ħanibdew mill-bidu tal-istorja fuq ix titkellem din il-festa tal-Ħanukka. U di titkellem fuq ir-rawwixta li kienu għamlu il-Makabin, grupp ta' nies Makabin, u dan ir-rakkont insibuh fil-kotba tal-Makabin illi jeżistu fil-Bibja, mhux dik protestanta, il-Bibja protestanta ma tiġborx il-kotba kollha, imma hemm il-Bibja tal-Knisja Rumana Kattolika li tinkludi dawn il-kotba tal-Makabin. Huwa interessanti li bniedem jaqrom, anke jekk forsi bħalma jgħidu l-Evanġeliċi mhumiex ispirati mill-Ispirtu Santu imma huma history għalkemm jiena ma niġbidx linja li mhux ispirati mill-Ispirtu Santu, naħseb il-Knisja Evanġelika ma jaqbillix tipritka minn fuqhom dawn il-kotba allura teskludihom għax il-moment li tipritka fuq dawn il-kotba, mill-kotba tal-Makabin pereżempju, bil-fors ikollha tilaq dak li dejjem irremettiet meta tiġi biex titkellem fuq il-liġi tal-Missier fuq it-Torah. Illa li għax fil-kotba tal-Makabin insibu stejjer, żewġ stejjer partikolari ta' waħda minnhom familja u waħda minnhom ta' bniedem anzjan illi għaddew minn terturi kbar, meta ngħidilkom terturi kbar, terturi ħorox ħafna, għaliex daw ma ridux jiksru l-liġi, ma ridux jiksru t-Tora, prattikament ma ridux jiklu biċ-ċamajjal ta' ġifieri xejn speċjali, imma biex jimxu mal-kelma tal-Alla preferaw jiġu terturati għal-mewt milli jiksru l-kelma tal-Alla. Xi ħaġa li bħalma dejjem ngħidulkom aħna Alla ma jinbidilx bħalma jgħid f'Malakija 3:6 jiena Jehovah ma ninbidilx, jiġifieri dak li hemm fil-ktieb tal-Makabina du tal-lum u għada l-istess bħalma ngħidilna fl-ittra tal-Lut illi Jaxua il-Messija, il-kelma tal-Alla magħmul bniedem, it-Torah magħmula bniedem l-istess il-bieraħ illum u għaldejjem. U għaldaqstant allura ma jistgħux daw il-kotba jitkellmu u jgħalmu minn fuqhom. Imma din l-istorja tal-Ħanukka insibuha f'wieħed mill-kotba tal-Makabin fej naraw dak iż-żmien l-armata Grego-Sirjana tattakka lill-poplu Iżraelit u tieħu taħt idea it-Tempju. It-Tempju li Alla għażel biex il-poplu Ludi imur iqimu fih, il-poplu Iżraelit imur iqimu fih. Il-post fejn Alla għażel li jinżel bil-preżenza tiegħu biex jiltaqa' mal-poplu tiegħu. U ġara li f'din il-gwerra kien hemm grupp ta' nies mmexxin minn wieħed mill-qassisin li għallhom isma' jekk tridu ejjew wara jekk intom tridu tibqgħu timxu fit-Torah imxu miegħi u naħarbu minn dal-pajjiż għax ma nistgħux nibqgħu noqogħdu għax qed ifittxu biex joqtuna. U marru jgħixu fil-muntanji u naqra daw għalkemm kienu grupp żgħir u ma kinux armati bħalma kienet l-armata Grego-Sirjana, dara kienu forsi jkollhom ftit vleġeġ, ftit lanzetti, xwabel u tarka.
U bdew il-ftit għodda li kellhom xorta kienu kapaċi ftit fuq medda ta' żmien jeliminaw l-armata Grego-Sirjana minn ġewwa Iżrael. U il-moment li daw il-Makabin fil-fatt il-mexxej tagħha kien jismu Ġuda l-Makabin sibuh aħna. Il-moment li keċċew l-armata Grego-Sirjana minn ġo Iżrael, reġgħu allura se jieħdu lura it-Tempju. U x'ġara meta daħlu fit-Tempju? Meta daħlu fit-Tempju dawn sabu li it-Tempju kien diżastru. Meta ngħidu diżastru ġifieri l-artal tas-sagrifiċċji fejn fuq kienu jsiru s-sagrifiċċji lill-Alla. Daw skoprow li kien imniġġes il għaliex daw il-Greko-Sirjani issagrifikaw il-majjal fuq apposta biex jiddiskreditawh biex ma jaqpax dan it-tempju s-saqaddis id-dedikat bis-Alla, allura x'għamlu? Sajru majjal fuq, għamluh sagrifiċċju, intela bid-dem ta' dan il-majjal u allura ma baqax imqaddes. Għamlu wkoll statwa kbira ta' Zeus f'dan it-tempju fejn il-kelma tal-Alla tgħidilna li jienu Alla ma jkollhomx Alla ieħor għajri, allura aħna rridu naduraw u nqimu lill-Alla tal-Bibja u l-ebda Alla ieħor f'dan il-każ il-Griegi kienu għamlu statwa ta' Alla tagħhom li huwa l-Alla Zeus. U naraw ukoll li fit-tempju il-menora xi ħaġa li Alla ordna li għandha tinxtel u qatt ma tintefa' kienet mitfija xi ħaġa kbira fit-tempju illi jkollok il-menora ma tinxtelx. Dan kien xogħol pereżempju l-qassisin fit-tempju li kienu jaraw li bil-lejl hemm żejt biżżejjed biex din il-menora sa filgħodu x'kienu biex iqumu ma tintefix. U meta jqumu filgħodu jmorru jċċekkjaw u jkomplu jżidu l-żejt biex teqpa' d-dejja, kienu dejjem jagħmlu hekk. Għaliex għax Alla kien ta' istruzzjonijiet fil-liġi tiegħu fejn jidħol it-tempju għal isma' għal il-menora m'għandha tintefa' qatt. Ovvja l-menora nafu li hija dawl tirrappreżenta il-Jexwa u dan huwa fuq li ħanitkellmu aktar il quddiem f'dan il-programm. Allura x'naraw? Naraw li għal Alla xejn mu impossibbli u l-artal reġa' ġie mibni mill-ġdid tneħħa dak li kien hemm u għamlu altar ġdid li issa seta' jiġi allura iddedikat għal Alla l-Missier. L-istatwa ta' Zeus farkuha, kisruha u ħarġuha l barra minn ġo it-tempju. Il-problema kienet illi ma kellhomx żejt biżżejjed ikkonsagrat biex ikun jista' jiġi użat fit-tempju. Tgħidli ma setgħux qabdu waslu 4 żebbuġijiet u kienu ikollhom iż-żejt huwa proċess anki mhux biss biex taqtaw ma jrid ikun hemm iż-żebbuġ ovvja fi żmienu, imma rid ikun proċess biex jikkonsagrat u mill-inqas kien jieħu dan il-proċess 8 ijiem. Kif nafu dan? Għax l-istudjużi jgħidu illi il-ftit żejt li sabu għalkemm kien ftit ħafna imma mirakolosament jgħidu illi meta xellu l-menora reġgħu il-menora għamlet 8 ijiem tixel b'dana il-ftit żejt li mhux suppost serva għal 8 ijiem, imma l-istudjużi jgħidu li id-dawl baqa' għaddej fil-menora għal 8 ijiem. Nerġa' ngħid mhix xi ħaġa li insibuha fl-iskrittura, din hija xi ħaġa li jgħidu l-istudjużi, imma minn hemmhekk ħirġa' it-8 ijiem ta' ċelebrazzjonijiet tal-festa tad-dedikazzjoni. Xi ħaġa li Alla qatt ma xanforhom fuqha. Għalkemm Alla ma jqis il-festi tagħna bħala xi ħaġa li hu ħares li għax hu għandu l-festi tiegħu u jridna nqiemu dawk il-festi niċċelebraw dawk il-festi. Imma xorta qatt ma ġie kontra din il-festa ħanidulek interna tal-pajjiż, tajjeb? U allura x'ġara, sakemm qasru ż-żebbuġ u ħadu l-proċess ta' 8 ijiem biex jista' jkollhom issa żejt ikkonsagrat, f'dak it-8 ijiem sakemm preparaw dan iż-żejt il-menora waqgħet qatt ma ntfit. U għalhekk allura nerġa' ngħid dina il-festa tad-dawl tiġi ċċelebrata fuq 8 ijiem. Tibda fil-fatt fit-22 ta' Diċembru, illum huwa s-Sibt jum qaddis ta' Xabatt 21 ta' Diċembru, ġifieri il-festa prattikament tibda minn għada filgħaxija. Għaliex għax inti dejjem tiċċelebra ġurnata qabel.
illa xi l-ġurnata tibda minn l-għaxija tal-ġurnata ta' qabel. Allura u għandek 8 ijiem issa għaddejjin biex tiġi ċċelebrata din il-festa sakemm fl-aħħar ġurnata tkun il-ġurnata ta' dedikazzjoni meta kien ġie iddedikat it-tempju. U interessanti dak li ħanaraw fil-fatt il-kelma ħanukka dik li tfisser dedikazzjoni. Mela din hija il-festa ta' dedikazzjoni. U għalkemm aħna ma niċċelebrawix dina il-festa, xorta dawn it-8 ijiem huma 8 ijiem ta' riflessjoni għal min verament jemmen u hemm fuq x'tirrifletti fil-fatt, ma nkissa naraw x'jedilna l-Apostlu Pawlu f'waħda mill-litri tiegħu. Illa li ma rridux ninsaw ħbib tiegħi. Ejja ħanaqraw fil-fatt x'jgħidilna l-Apostlu Pawlu u ħammorru fil-ktieb ta' Korintin, l-ewwel ktieb ta' Korintin u fl-ewwel ktieb ta' Korintin ħammorru kapitlu 6 vers 19 u 6 vers 19 tal-ewwel ittra lill-Korintin jaqrek. X'inhu? Ma tafux li ġisimkom u t-tempju tal-Ispiritu Santu li qiegħed fikom li għandkom mingħand Alla u li intom m'intomx tagħkom infuskom. Mela x'qed jgħidilna hawnhekk l-Apostlu Pawlu qed jgħidin nisma' ġisimkom huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu. Il-tempju fejn jammar Alla. Tgħidix għandu x'jaqsam da mal-festa tal-Ħanukka, x'għandu x'jaqsam mal-festa tad-dedikazzjoni. Iva ħabib tiegħi. F'daw it-8 ijiem irrifletti ġismek bħala tempju tal-Ispiritu Santu huwa mqaddes, huwa konsagrat, huwa dedikat, huwa maqtuħ għal Alla il-Missier. Għax jekk mhuwiex minħabba dnub, inti tista' terġa' iġġedded dan it-tempju bħalma l-Makabin wara li keċċew lill-armata Greko-Sirjana reġgħu iddedikaw it-tempju lil Alla il-Missier. U bħalma l-artar reġa' ġie mibni fejn isiru s-sagrifiċċji hekk ukoll inti tista' terġa' tibni ġismek li huwa sagrifiċċju ħajt għal Alla. Huwa t-tempju li fih inqimu nadoraw il-Alla anke bih. Dan il-ġisem irridu nqimu nadoraw il-Alla, għalhekk irridu nerġgħu niddedikawh. U dan huwa żmien kien ġenajt fejn inti għandek tirrifletti x'qed nagħmel ħażin f'ħajti, x'nista' nirranġa, x'min x'nobdi mit-Torah, fejn qed nikser il-kelma tal-Alla, naf li qed niksirha, fejn għandi bżonn nieqaf nikser il-kelma tal-Alla. U rridu nsaqsu lil nfusna kif qiegħed inħammeġ dana it-tempju ta' sagrifiċċju. X'tip ta' pollution qed nagħmel f'dan it-tempju jiena? Għandi xi idolu ġo fija, inqim xi idolu jien tinsawx meta ngħidu idoli ma nagħmlux l-iżball li jagħmlu ħafna hekk imsejħa Kristjani li jirreferu biss idoli għal dawk li huma statwi tal-injam jew tad-debu tal-fidda. Idoli jistgħu jkunu ħafna, m'għandniex għalfejn noqogħdu nidħlu fil-lista u noqogħdu naqilgħu ħafna argumenti, imma hemm ħafna affarijiet li huma tad-dinja huma idoli tal-poplu ta' Alla, u allura jkunu qed jieħdu post Alla, jkunu qed jikkompetu ma' Alla daw l-idoli. Għandna bżonn innatfu qalbna minn daw l-idoli. Aħseb naf daw 8 ijiem ta' dedikazzjoni. Inti l-istess bħall-armata Greko-Sirjana permettejt li jintefa' id-dawl ta' ġewwa qalbek. X'inhu id-dawl? Il-kelma tal-Alla. Jekk inti wieħed minn dawk li tgħid illum il-liġi ma tixtortax tistgħu liġi dispeċini ngħid illi inti jekk għadha ma tfitx imma qed tħalli l-fjamma ta' qalbek tintefa' naqra. Nemmen li ma tkunx intfita l-kollox għax jiena nemmen illi sinċerament daw il-ħafna nies illi jgħidu li m'għadniex taħt il-liġi u li Kristu waqqa l-liġi. Nemmen li verament iħobbuh l-Alla u veru jixtiequ joġbuh, għalhekk ngħid isma' l-fjamma ma ntfitx. Il-fjamma dem it-tebteb, imma ħsieb li terġa' tqajjimha, terġa' tagħmilha tħeġġeġ. Kun ċert illi ż-żejt tal-Ispiritu Santu ġo fik ma jkunx baxx. Għandek biżżejjed żejt tal-Ispiritu Santu biex dik il-fjamma f'qalbek teqpa' tbaqbaq, teqpa' tħeġġeġ, teqpa' tixel. Għalhekk tittużhom daw 8 ijiem ta' festa.
inti l-istess bħal poplu Żraelit, il-moment li ħadulhom it-tempju l-armata Grego-Sirjana ħaditilhom it-tempju ma baqgħomx post fejn jagħtu qima lill-Alla. Inti tlift il-libertà tiegħek biex tqim lill-Alla. Illa li jekk inti verament temmen li Kristu qal liġi iva, inti tlift il-libertà biex tqim l-Alla fl-ispirtu u fil-verità. Għax fl-ispirtu permezz li temmen fi Jexua l-Messija. Fil-verità permezz li tqimu biex timxi mal-verità tiegħu. Il-verità tiegħu hija il-kelma tiegħu, il-verità tiegħu hija it-Torah tiegħu, il-liġi tiegħu. Dawn l-affarijiet irridu nieħdu ħsieb. Ġismek, ara li ma ħammixtux bħala altar ta' sagrifiċċju, ara li m'għandekx idoli ġewwa qalbek, ara li n-nar il-fjamma ta' ġo qalbek għadha ma nfitx, ara li għandek żejt tal-Ispiritu Santu biżżejjed ġo qalbek u ara li ma tliftx il-libertà tiegħek sabiex tkun tista' tqim lil mulej kif jixraqlu. Xi ħaġa interessanti li nixtieq insemmi hija li Jexua wkoll kien jiċċelebra din il-festa. Għalhekk qedtilkom Alla qatt ma ċanfarhom għax jiċċelebraw din il-festa. Għalkemm mhijiex festa li ordna Alla, imma kienu qed jiċċelebraw meta rebħu lura it-tempju reġgħu iddedikaw it-tempju lill-Alla il-Missier. U kif nafu illi Jexua kien jiċċelebra din il-festa u jekk tmorru miegħi fil-kitbiet ta' Ġwanni, il-Vanġelu ħanidulu hekk ta' l-Apostlu Ġwanni kapitlu 10 vers 22 jaqra hekk. Kienet il-festa tad-dedikazzjoni f'Ġerusalem u kienet ix-xitwa. U Jexua kien jimxi fit-tempju fil-portku ta' Salamun. Mela x'qed naraw hawnhekk, qed naraw li kienet il-festa tad-dedikazzjoni, din il-festa tal-Ħanuka kienet fix-xitwa il għaliex għax dejjem tiġi f'dawn iż-żminijiet u qed naraw li Jexua kien qiegħed fit-tempju. Fil-portiku ta' Salamun. Kien qiegħed hemmhekk jimxi, jippassiġġa, jimmedita, jaħseb, jitlob. Kien qiegħed fit-tempju fil-festa tad-dedikazzjoni. Imma mhux biss ħbib tiegħi, ejja ma ninsewx illi meta aħna naqraw il-kelma talla, meta aħna naqraw il-Bibja, sa ċertu punt aħna ikkundizzjonati kif naqraw u kif nistudjaw. Għaliex? Għax bħalma tilkom jien ejja mmorru kapitlu 10 vers 22. Xi ħaġa vers 22 u 23. Xi ħaġa illi kiteb il-bniedem. Xi ħaġa li oriġinarjament ma kienitx hemm, il-kapitli u l-vrus ma kienux hemm meta nkitbu dawn l-iskrolli. Huwa hemm il-bniedem li daħħalhom biex ikun jista' jistudja u jindika fuq x'qed jitkellem u jirreferi għal vrus biex il-poplu jkun jista' jsibhom malaj meta qed jistudja u jisma' l-kelma. Daqshekk ma fiha xejn ħażin, imma lilna tikkondizzjonana u għalina dan ir-rakkont beda f'kapitlu 10, mentri le. Dan ir-rakkont jibda minn kapitlu 8. Ġifri għandna kapitlu 8, 9 u 10 illi jitkellmu fuq Jexua f'dan il-perjodu ta' 8 tiem. Fuq perjodu ta' 8 tiem. U qed naraw Jexua x'għamel f'daw 8 tiem. U jekk fil-fatt tiġu miegħi Kapitlu 8 jibda minn vers wieħed u jaqra hekk. Mar Jexua lejn l-għolja taż-żebbuġ u filgħadu kmieni reġa' ġie fit-tempju. U l-poplu kollu ġie għandu u qgħad bil-qiegħda u għallimhom. Minn hawnhekk jibda dana ir-rakkont ta' 8 tiem ta' x'ġara u ma ġarax fit-tempju. F'dan ir-rakkont pereżempju naraw ukoll nindunaw kemm ħafna drabi aħna nkunu imqarqin. Illa għaliex jekk naqraw daw ir-rakkonti, naraw f'wieħed minnhom ir-rakkont ta' fej il-Farisej ġabulu mara midimba u aħna marmin għax dejjem kalmuna anki jekk inti tara l-filmati fej jagħmlu referenza għal dar rakkont li ħansemmi, meta qalu l ma x'dil mara dimbeċ ħalamlu li suppost inħaġruha. U aħna ikkondizzjonati għax hekk mal-min konna illi Kristu tbaxxa u ġor ramel kiteb xi ħaġa.
ma kiteb xejn ġo ramel għax huwa kien qiegħed fit-tempju fi żmien il-festa tad-dedikazzjoni, jiġifieri kiteb fejn kiteb għax huwa ma kienx qiegħed fuq xi beach kollu ramel, imma kien qiegħed fit-tempju. Imma x'inhu il-punt tagħna? Il-punt tagħna huwa li din il-festa kemm hu żmien appuntat minn Alla, kemm hux muweb, imma xorta l-poplu Żraelit jiċċelebra għalkemm aħna fin-natural ma niċċelebrawhiex, imma ma jfissirx li daw it-tmien tiem ma nużawhomx biex nirriflettu. Xi ħaġa li jiena stess sa dalgħodu waqt is-service tagħna bħalma tafu aħna nintaqgħu fil-jum qaddis bħalma tgħid il-kelma fil-jum qaddis tas-Sibt intaqgħu u għamlu laqgħa qaddisa mhux il-ħadd filgħodu imma fil-jum tas-Sibt. Jedinna il-tedinna il-kelma talla. Qabel tinżel ix-xemx, għax meta tkun niżlet ix-xemx ikun beda jum ġdid. U allura qed naraw illi għalkemm aħna ma niċċelebrawhiex, imma jiena kkallimt dalgħodu waqt is-service tagħna ta' Messianic Malta illi ejja ħanużaw daw it-tmien tiem biex nirriflettu. Hemm xi ħaġa li għandna bżonn inbidlu, speċjalment din il-festa tiġi fi żmien ta' ħafna festi pagani. Fl-aħħar ta' Diċembru żminijiet pagani jkunu qed jilqu l-qofol tagħhom. U ħafna huma dawk li għalkemm jgħidu li ma jemmnux imma jaqgħu fit-tentazzjoni biex jattendu attivitajiet ta' din il-festa pagana, parties li jsiru biex jiċċelebraw it-twelid tal-bambin. Għasek jgħidu. U għalhekk huwa importanti ħbib tiegħi, ejja nirriflettu x'qed nagħmlu ħażin, fejn qed niksru l-liġi ta' Alla. X'nista' nirranġa f'ħajti jiena, x'nista' nerġa' nagħmel biex niddedika mill-ġdid dan it-tempju ta' Alla fejn Alla ħaj jammar fih. Bħalma dejjem nidilkom jammar fih dejjem jekk inti qed timxi miegħu. Għaliex tnejn ma jistgħux jimxu flimkien jekk ma jifhmux, hekk tgħidilna l-kelma. Alla li jgħidilna jien għandi liġi tridu timxu magħha u dawk li jgħidu li aħna Kristjani imma m'għadniex taħt il-liġi ma jistgħux jimxu id fit ma' Alla il-Missier. X'inhuma l-punti li joħorġu f'dana il-programm qasir għax kull ma ridna waslu il-punt ta' din il-festa? Il-punti huma dawn. Huwa iż-żmien ħbib tiegħi illi nerġgħu fil-fatt niddedikaw ħajjitna għal Mulej. Ejja ħanaraw x'edinna l-istess għandna xi 5-6 punti li ħanoħorġu minn dan it-tagħlim tal-lum u dan huwa l-ewwel wieħed. Immorru fil-Littra tar-Rumani kapitlu 12, Littra tar-Rumani kapitlu 12 vers 1 l-Apostlu Pawlu jgħid hekk. Nitlobkom mela ħuti għal ħniena talla biex tagħtu lil ġisimkom bħala sagrifiċċju ħaj imqaddes u li joġob l-Alla dan s-servizz xieraq tagħkom. U servizz xieraq tagħkom qed tidu tagħmlu ġisimkom offruh bħala sagrifiċċju ħaj. Jekk inti m'intix tagħmel hekk, uża dat minn tiem, irrifletti x'qed tagħmel ħażin, erġa' inbidel u ddedika ġismek lura lejn Alla l-Missier bħalma ddedikaw it-tempju, il-post fejn Alla jammar biex inqimuh. It-tieni punt huwa żmien illi nwaqqaw l-idoli li għandna ħbib tiegħi. Ma jistax ikun naqbgħu nġorru l-idoli ġo qalbna u nippretendu illi aħna qed nimxu ma' Alla. Ma nistgħux nissejħu Kristjani jekk qed għandna l-idoli ġo qalbna. Issa bħalma diġà għedtilkom ħafna jaħsbu li idoli huma bis-statwi tal-injam tad-depol fid-dam. Mhux biss. Hemm ħafna iktar affarijiet, pereżempju il-kelma tal-Alla tirreferi għal flus illi jistgħu jkunu idolu. Imma mhux il-flus u l-istatwi biss. Hemm ħafna affarijiet illi f'ħajtek qegħdin jikkompetu ma' Alla. Anki parti tal-miliet tal-min fara jemmen huwa idolu qed iħalli daka il-parti jikkompeti ma' Alla x'Alla qalinnu li joħorġu minnu dak it-tagħlim, joħorġu minna dik il-Babilonja, dak it-taħwit ta' twemmin. Tibqgħux tipparteċipaw fih. Ejja ħanaraw xejn Mattew kapitlu 6 vers 24. U Mattew kapitlu 6 vers 24 jaqra hekk. Ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien għax jew jobgħod lil wieħed u jħobb il-ieħor jew iżomm ma' wieħed u jżeblaħ lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu l-Alla u lil Mamonna.
qed naraw illi jekk inti tittimxi id fit Malla ma tistax timxi u żomm idej xi ħadd ieħor ukoll. Allura hawnhekk tiġi waħda, x'tip ta' idol għandek f'qalbek? X'hemm jikkompeti mal-mulej ġewwa qalbek? Neħħih. Għandek żmien, irrifletti qabel ikun tard wisq. It-tielet punt. It-tielet punt irridu naraw illi jekk il-fjamma li għandna f'qalbna intfit, jew qed tnemnem, ejja ħa naraw li terġa' tinxtel, ejja ħa nerġgħu nqabduha. Ftakru Alla x'jgħid fil-kelma fil-tip ta' rivelazzjoni jgħid nippreferi jekk tkun sħun jew kiesaħ imma mhux bieret. Alla ma jħux pjaċir jarana bierda. Għalhekk iridu dik il-fjamma tkun tħeġġeġ, tħallix tintefa' jekk tintefa' tkun kiesaħ u kiesaħ ma jistax jużak il-mulej. Il-mulej irid li jkollok qalbek tħeġġeġ għalih dik il-fjamma tħeġġeġ ġewwa qalbek biex tkun tista' taħdem fl-għalqa tal-mulej, taqdi il-mulej, isserv il-mulej. Ejja ħa naraw xejdilna fuq di Mattew kapitlu 5 versi 14 u 15. Mattew 5, 14 u 15 jaqra hekk. Intom id-dawl tad-dinja, belt li qiegħda fuq għolja ma tistax tinħeba. Lanqas jixelu x-xema l-bnedmin u jqegħduha taħt kejl, imma fuq gandlier u jiddawwa lil dawk kollha li huma fid-dar. Jekk inti verament titwassal il-messaġġ Kristjan, jekk inti verament titwassal il-messaġġ ta' salvazzjoni jrid ikollok il-ħuġġieġa f'qalbek tħeġġeġ, taqbad, mhux tinemnem, tivanġelizza dak li joġob lilek u dak li ma joġobx lilek ma tevanġeliġġax, anzi tajt li ma nixtaħtu, ma tix tottalina llum. Ejja noqgħdu attenti ħbib tiegħi, ejja naraw li il-fjamma l-istess bħal menora li kien hemm fit-tempju mitfija reġgħu qabduha, ejja naraw li l-fjamma f'qalbna taqbad. Punt ieħor, ejja naraw illi jkollna iż-żejt tal-Ispiritu Santu ġewwa fina. Għaliex permezz taż-żejt tal-Ispiritu Santu biss tista' taqbad dik il-fjamma. Mingħajr iż-żejt tal-Ispiritu Santu inti ma jistax ikollok ħeġġa lejn il-kelma tal-Alla. U dana insibuh interessanti narawh Fatti kapitlu 13 vers 52 u l-aħħar vers fil-fatt ta' kapitlu 13 jaqra hekk ara. U d-dixxipli kienu mimlijin bil-ferħ u bl-Ispiritu Santu. Mela importanti li nkunu mimlija bl-Ispiritu Santu. Illa għaliex għax kif tgħid il-kelma tal-Alla stess, l-Ispiritu Santu huwa dak li jmexxina fil-verità kollha. Bħalma qed nagħlmukom f'talim ieħor li qegħdin nagħmlu bħalissa, meta jiġi l-Ispiritu Santu jiġi biex imexxik fil-verità, fil-kelma tal-Alla kollha. Mhux biċċa, mhux dak li joġob lilek jallimulek u dak li lilek ma joġbokx l-Ispiritu Santu jgħid imel orrajt u leġi titgħallimix. Le. L-Ispiritu Santu ma jgħidx isma' imma xark mandamenti, imma inti ġisa biżżomm tarraba u qed iżommux. Meta jiġi l-Ispiritu Santu, jekk verament qed jammar fik, jgħalmek l-10 mandamenti kollha, mhux 9. Ara li jkollok iż-żejt tal-Ispiritu Santu ġewwa fik. Ħabib tiegħi, ħalli dik il-fjamma tkun tista' taqbad u permezz dik il-fjamma taqbad ġo fik tkun tista' taħraq l-idoli li għandek f'qalbek u wara li inti taħraq dawk l-idoli ġewwa qalbek allura issa ġismek jista' jerġa' jkun iddedikat għal Alla bħala sagrifiċċju ħaj. X'kien l-aħħar punt li għamlu l-armata Grego-Sirjana meta ħadu t-tempju taħt idejhom? Ma ħallewx l-poplu Iżraelit iqim l-Alla kif suppost, għax huma suppost li kellhom iqimuh lill-Alla ġewwa t-tempju. U din hija xi ħaġa li anke llum tiġri jekk inti ġismek huwa t-tempju ta' Alla. Tħallix ix-xitan jisraqlek dak it-tajjeb li hemm ġo fik u jpoġġilek idoli ġo qalbek. Din jgħidilna Ġwanni fil-Vanġelu ta' Ġwanni kapitlu 10 vers 10 fejn jgħid hekk ara. Il-ħallil ma jiġix ħlif biex jisraq u joqtol u jeqret. Jien ġejt, qed jitkellem Jaxua, jien ġejt biex ikolkom il-ħajja u jkollkom l-iżjed bil-kotra. Tħallix ix-xitan jisraqlek dak li Jaxua qed jipprova jtik bib tiegħi. Tħallix ix-xitan joqtollok dik il-fjamma. Tħallix jisraqlek iż-żejt tal-Ispiritu Santu minn ġo fik. Dan huwa l-qofol tal-festa tal-Ħanuka.
Dan huwa s-sabiħ ta' dik il-festa. Relatat b'dak li ġara. Ormai issa fuq 2000 sena ilu għax dina l-istorja li qed insemmu ġrat ċirka 168 sena qabel Kristu bejħod uħor qisu hekk xi 170 sena qabel ġi Kristu fid-dinja ġrat din l-istorja. Imma relatata magħna illum qed naraw li xorta għad hemm punti illi aħna nistgħu nirreferu għalihom f'ħajjitna relatati ma' dak li ġara fit-tempju u kif ġie rranġat wara. Ħbib tiegħi ħariqa hawnhekk f'dan il-programm qasir kien programm naqa' punt importanti f'din il-festa, morru fitxu fuq Google araw din il-festa x'kien ġara fiha, inħeġġixkom taqraw il-kotba tal-Makabin. Illa li xem rakkonti anki huma profetiċi li diġà bdew iseħħu u l-qudiem se jiskalaw bħalma skalaw fil-ktib tal-Makabin, imma dan nitkellmu anke forsi fuq programmi oħra għalkemm għandna programmi fejn diġà irreferejna għal dawn ir-rakkonti. Diġà referejna lihom fi programmi oħra nħeġġitkom allura tmorru fuq il-website tagħna messjanikmalta.org u tisimgħu dawn il-programmi biex titalmu ħafna iktar. Sakemm nerġgħu nintaqgħu ħbib tiegħi f'isem sħabi ta' Messjanik Malta il-festa tal-Ħanuka it-tajba.